Mela, all right. Kek minn kollox qed namlu daħseb tal-offsinar, nemozzjonaw ruħna, nitqu. Vera, vera, t-nħu pieċir, ekk jek ħajdina, vera, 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 ħadna break, ux jisna. Ekk, mwena fli ħajitkom, specialment issa, bnoli. Malik, għalija ħittellu ma mil-ġom. Unbelievable. It-tuni parti. You follow. Għana, għana, bringlis. Parti ta' veru, bis-serju. Għana, Josmar, Josmar, dejjem xtaq li kuf parti f'xi drama, vera. Għax mandux il-ħin, għax mandux il-ħin. Għusma, jek titħol, jek titħol fi drama, għatkun beda jisfen. U bat kanta. Jiprezenta. Le, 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 Ikolli points għalli jek just in case. Il-lami, vera. Vera. Ma il-li ma nisħaqek. Il-li ma nisħaqek. Lisa, Lisa. Lisa! Differen, għan niktar ġejjin, ma mistax ngħidilkom. Għan niktar ġejjin. Għan wahda tajba. Għan wahda tajba. Għan wahda tajba li b'xi mod tinvolvi wkoll ilek. Minna ma taf. Nistennew naraw. Illallu kemm għandux saqsini issa ma msajdlek xejn. Evelyn Saliba La Rosa hija ħdejna! Il-blind date għalik! Nista' poġġej ġejt. Qed inkunu biss bil-wieqfa da siftegħu. Mela, il-blind date. Jien il-blind date ġeħli lejli le mhux jiena. Jiena, jiena nistajdek forsi saqsina li li l Josmar għandek ċans għal żewġ mistoqsijiet, ħalli naraw jekk taqtax għandek persuna Ejna jidu ek. Partikolari ħafna. Saqsi inti. Għandi persuna partikolari ħafna. Nista' nsaqsik domandi. Kemm għandu jew għandha żmien? Iva jew le l-answer. Ok. Għax mustanitlu mistax. Għandu iktar minn, jo, għandha iktar minn 30 sena. Iva. Hija persuna li naf jien? Le. Dil persuna brava, mlet xi ħaġa tal-ġit. Ara ħa ngħidlek. Għaxina jaffaxxinawni dawn is-sens. Suppost żewġ minn domanda. Dil persuna. Le, ma naħsibx inti naħseb qed tmur. Le, tri oħra. Dil persuna daqshekk mistoqsijiet. Ora daqshekk. Nistgħu niżvelaw. Inti x'soltu tkun b'xarek mhux hekk is-soltu x'arek ikun. Imniżżel, rari tagħmlu hekk naħseb jien. Għall-programm illum. Għall-programm hekk. U jirajli għad nara, Evelyn, illum kemm differenti. Differenti. Imma ġieli naf jiena pereżempju tiġi jiema ta' nsiefel. Fejdi Malta le, ma ġieli nkun barra Malta, mdejt, għara dik kemm tiġbaħ il-dak, għara dik kemm. Tantara, xi kultant ikun hawn nies li jixxiebħu. Hekk differenti. U dil-persuna partikolari li ġibina. Ma teraw għannis, ma d-daqqa tajn, dejjem xebħu għama Evelyn. Signori, natu merba l-Mariella! Mariella! Mariella, tista toħroċ! Hello! Għanda ċara nokli Għanda ċara nokli Poġġu, poġġu, poġġu Għax illu mal-darba Tella ċari Ekka, għadna kaħna Għax s-soltu, mnizzeli kum paltija Poġġi Marjella Poġġi għonek Mija fxodu jajdu l-ek mela Marjella U kol għad jahzi minni Inti għanissa Sinclair u kolle Vera ċallek Sinclair Sinclair, kif tħalt ġifiri tipo ek All right, kollox sew, għalli. Għatlu Iva, jena, ma kont għat kellim tu għattu għek. Għalli għalfej mux għat kellim nillu. Dak il-tip. Dak il-tip. Ne, ma kem il-darba ninta anki nkunu fi klabs u għek. U xajdu l-ek mela? Għax nisat għat jabdu nil-kurzita, għat nil-kurzita u. Et mux dik li tuħu sem fil-films, għax inti fil-films. Fil-films, fil-films, dak jajdu li u koll, inti għaw tal-films. Eżat. Gustom jgħamlu li jek, ma nħu pjaċir. Ma ta' jġu fuq dik il-mum. Għandak raġun, ux. U minn jgħaf inti imma? Le, najdu l-om mux jena. Alright. Thank you ta' sorpriza, sabiħa kiena di. Aħna fil-verità ġat innaw kolla, ġifti ta' zmenilu. Ta' zmenilu konna edin post partikolari. U ma' d-daqqa ek, ma' d-daqqa tajn. Għatlu ma' revli, n-bat. Speċi meta tiġi mbat rajta u bdejti kellum ovvjament, intonet, xillilek nafek. Imma mill-bot,
Ek. Xti xitaj di la Mariella? Le, l-lum jina vera happy jek li ntajt miħak il-nexxili. Anka jina happy li ntajt miħak. Għax at least il-nexxili nkelmek. Nesġi jansomu dej xuġin. Imma, taf xin notajt u kol anka. Jis għanda xaħġa. Ek naħseb. Ma nafx forsi tiġu minn xulxin minn. Ma nafx, jistajku. Ma nafx. Eh, biex idea. Is-som il-jan semmi, da? Mariella, ma nafx, kun jomok? Attajt. Le, le. Ma nafx idea. Insomma, tajna l-kurzita, fil-verità. Ecco. Kienet nixtieq minn qalbi nirringrazzja ħafna lilek, nirringrazzja wkoll in-nies tax-xogħol tiegħek li għenuna wkoll. Ħafna, ħafna. Biex sajtuna hekk l-Arnold. Eh, grazzi lill-Arnold insellu għalek għax wajlek għal xogħol illum. U għena ħafna, thank you Arnold tutim kollu. Sirna nafu. Mela, ħana ġejna ramalaj. Mela, aħna konna norganizzaw dinner dance. Ovvjament. Kemm ilu naħseb l-għajna miħak naħseb? Anki iktar? Zgur, bizzir, kobri xitlet snin. Konna organizzaw da dinner dance ma l-telespettatori tagħna, kallajt forsi jerġa' jiġi. U konna ħdu gost, konna ntaqgħu magħhom fi żmien tal-miliet kien ikolna mijiet ta' nies. U daħlet diw l-istess għat l-ohra, għaw Evelyn. Il-bot insi xina konti għat inna għal-ohra ma l-baru di daħlet mil-milda. U xie mort fuq għat li taħsibni Evelyn. Għat li għajdu li, għat li għajdu li ħafna ħafna. U għat li għara ħanżom l-okin number. Għat li għaxi darba jkolli l-Evelyn fil-programm, ġa kemili, kemili mżommu. Fil-fatti s-sejf jajna l-kontek tija. Għat li għat li għat li għat li għat li għat li għat l-level fil-program, f'xi program jew ieħor. Għattila u nġibek żgur laqgħek magħha u wara da snin kollha kellha ġifieri tiġi l-COVID u jgħaddi żmien. U kellna ntaqgħu wkoll. Tajjeb. Aħna double travel issa. Evelyn and Mariella. Grazie signori. Dik kienet Mariella. Mariella, grazie ħafna. Ningrazzjaw li kienet maħallhom jitkellmu. Ekku, ħallu, aħna ħanħallu. Ħankunu magħkom dal-waqt ta' ħalli nikkonkludu fl-imkien siftek u għandna x'ngħidulkom qawwel. Iva messaġġ.